Fl-Awstralja, ritratt, Carmen turina kif ħallit lil l-omm mal-fossa biex marret issejjaħ lil ħuha. Din il-gallerija tagħna tara, dan il-bit tagħna jingħaljatlu mill-faċċata tal-qorti. U nsejjaħlu ma jirrispondix. Bad mort lura, tara dak mhux qed jirrispondi. U tara dikun ġrallu xi ħaġa kien jiġi magħna u ma ħallitu jaħsel il-platti u jaħsel l-art. Anyway, baditni ma' waħda nsejjaħlu u dejna ngħidulu. Għadli mxi ħanmorru ġewwa. Ftilajn it-taraġ, dak iż-żmien il-karreja kienet mudlama ma kienx daw fit-taraġ, ġewwa fil-kmamar bil-elettriku. Imma fit-taraġ ma kien hemmx lights. U tiġbidni biex it-tellani, u nattella le ma rridx immur qed nibża tella ġralu xi ħaġa. Imma kif konna tilaj, mid-dawl tal-bib tal-kċina, għax kellna tubu hemm, rajt xi ħadd kien kokka li rajt għajnej jilaqqu fid-dlam u bżajt. Min kien hemm mistoħ biħdejn il-bib tal-appartament fejn inqatel Twani? Dan il-bib fejn kien hija mejjet warajh, il-bib tal-kċina da. U dan il-bib liħu tas-sodda Tom fejn kien kamra tas-sodda Tommi u fejn kien hemm xi ħadd mistoħbi fid-dlam u li rajt bisajneħi fid-dlam.